L-qdiet tal-istudenti jinsabu mħasba wara l-ħabta u sabta saru jafu l-miżati għall-istudenti kollha li se japplikaw għall-eżamijiet tal-Medsek kemm low levels u lej levels se jolew. Żied anke għal servizzi oħra bħal stampar mill-ġdid tal-karta ta' riżultat għal dawk li jkunu jixtiequ kopja taċ-ċertifikat ta' eżamijiet li jkunu għamlu fil-passat u għal dawk li japplikaw tard għal xi eżami. Ġew introdotti wkoll miżati ġodda bħal fil-każ tal-prattika f'suġġetti ta' low level u l-intermediate. Fid-dawl ta' dan tkellimna ma' Gejlin Kallus, President tal-Kunsill Studenti Universitarji. Ninsabu kemm xi dispjaċuti. Daw l-istudenti li jkunu sejra dawn l-eżamijiet m'għandhomx stipendju, ġifieri l-pis jaqa' fuqhom u fuq il-familji tagħhom. Ġifieri l-mistoqsija tiegħi hija il-għala kien hawn dawn iż-żidiet. Simon Forster u Mauro Karl Sultana, il-President u s-Segretarju Ġenerali tal-KSJC rispettivament. Jien ma nistax nifhem għal xiex ma natax spjegazzjoni għal xiex żdiedu daw it-tariffi u għaliex maħna ma ġejniex konsidrati bħala KSJC. Waħda mill-affarijiet li l-iktar tinkwetana hija li studenti u familji li ma jkunux jistgħu jaffordjaw ċertu kapriċċi se jsibuha bitqila. Min-naħa tiegħu Matthew Zarafa, President tal-Pals, esprima x-xewqa tal-għaqda li jirrappreżenta li għall-inqas dawn iż-żidiet iwasslu biex l-istudenti jdumu inqas jistennew ir-riżultati. Kemm il-darba din is-sitwazzjoni tippersisti u qed irid jaraw ukoll is-servizz tal-istudenti li iktar ħaġa tinkwetom jgħaddew minn fir-riżultati. Tkellimna wkoll ma' Joe Grek, il-President tal-SDM. Tkun għadha xejn diżappuntati minħabba l-fatt li ħadd ma kien jaf b'd-deċiżjoni li ħadd ittieħed, ma ħadd ma kien ikkonsultat u iktar għal minn hekk għadhom ma nagħtawx raġunijiet għala kien hawn dawn iż-żidiet. In ġenerali per prinċipju naħseb li ż-żidiet ma tantx jagħmlu ġid tal-istudent. Matthew Mamo għal Net News.